Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' determinat li jkollna l-aqwa pajjiż għal kumpaniji li jażlu lil Malta. Kien dan kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif il-ħamis filgħodu żar l-uffiċini tal-kumpanija Check Your Traders, kumpanija li toffri serħan il-moħħ lill-konsumatur li jkun qed ifittex li jqabbad ħaddiema għal xogħlijiet varji. Kien għalhekk li Bernard Grech għaraf l-importanza li kumpaniji ta' dan it-tip mhux biss jirnexxu iżda jikbru joffru xogħol ta' kwalità. Aħna dejjem inħarsu lejn il-bżonn illi mhux biss ikun hemm aktar xogħol, però li anke jkollok persuni privati li jkollhom bżonn jew kumpaniji jkollhom bżonn xogħlijiet illi jingħataw is-servizz u dak is-servizz ikun wieħed tajjeb. Fix-xogħol tagħna politiku dejjem inħarsu lejn il-bżonn illi jkun hawn aktar u aktar persuni illi jkunu jistgħu anke jwettqu ċertu xogħol ta' snajja, però fuq l-importanza li mhux biss ikollhom l-skills u anke l-kwalifiki, imma li jkollhom ukoll il-possibilità illi jkunu jistgħu juru x-xogħol tagħhom u jwettqu dak ix-xogħol li jkunu qegħdin iwedu. Il-kumpanija Check Your Traders tivverifika li s-servizzi mogħtija minn kumpaniji oħra huma ta' livell għoli biex bekk jassiguraw li l-konsumatur jieħu l-aqwa servizz u persuna tkun tista' tneħħi d-dubju tax-xogħol wieħed joffri, kif tispjegalna d-direttur tal-kumpanija Lauren Rempli. By having tradespeople accountable and qualified and doing the right job, that's then in turn going to give safety, whether that be financial or whether that be physical in the property as well. So the most important place in your life, your home, is somewhere that you should feel safe. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll il-kelliem għas-self-employed u intrapriżi żgħar Robert Kutajjar u l-kelliema drittijiet tal-konsumatur Rebecca Cilia.